Il-Gvern kompla bil-konsultazzjoni tiegħu mas-settur privat, din id-darba permezz ta' laqgħa informali ma' negozjanti industrijalisti prominenti f'diversi oqsma. Din kienet propju l-ewwel laqgħa tat-tip tagħha, b'dawk preżenti jingħataw iċ-ċans li jresqu l-ilmenti u s-suġġerimenti tagħhom b'mod mill-aktar miftuħ u liberu. Dan quddiem il-Ministru għall-Ekonomija, l-Investiment u n-Negozji Żgħar Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea Ian Borg. F'introduzzjoni qasira l-Ministru Cardona spjega l-kuntest ekonomiku li ninsabu fih b'ċertifikat wara li ieħor jikkonferma tkabbir bla preċedent li pajjiżna esperjenza fl-aħħar xhur. Lil hemm il-miżur importanti tal-Gvern, Cardona fisser li l-mertu għandu jingħata wkoll in-negozji li qed jikkontribwixxu għas-suċċess ekonomiku. Fl-istess waqt tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jiffaċilita u jinċentiva aktar investiment. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ian Borg faħħar lin-negozjanti u l-operaturi preżenti li fi kliemu kienu strumentali fl-implementazzjoni ta' proġetti finanzjati mill-Unjoni Ewropea, kemm proġetti infrastrutturali u oħrajn b'dimensjoni soċjali. Huwa rrefera għal fond ta' 50 miljun euro għan negozji żgħar u medji li ġie vara ftit tal-jiem ilu, waqt li tenna l-impenn tal-Gvern li jniedi fond ieħor ta' madwar 60 miljun euro għal negozji ikbar. Il-konsultazzjoni bejn il-Ministru, s-Segretarju Parlamentari u n-negozjanti komplet fil-magħluqa. Intant il-Gvern mistenni jorganizza laqgħat simili bilan li jisma' mill-qrib u bla riservi l-ħsibijiet tal-kontributuri ewlenin tal-ekonomija Maltija.